Jumejn wara li l-Partit Laburista kiseb rebħa oħra kbira fl-elezzjoni ġenerali u Roberta Bela ingħata l-akbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana, l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija baqa' ma qalx jekk għandux fiduċja fil-kap li ntażel minn floku, Bernard Grech. Mistoqsi fuq ix-xandiri nazzjonali t-tlieta filgħodu jekk għandux fiduċja f'Bernard Grech li diġà insista li jrid iżomm postu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija sababit ila jgħid iva. Għandek fiduċja f'Bernard Grech? Għandix fiduċja mhijiex l-iktar ħaġa importanti. Din id-dikjerazzjoni ta' Adrian Delija saret jum wara li fuq Facebook kiteb li n-nies reġgħet mhux tkellmet imma wersqet b'reazzjoni riżultat elettorali storiku miksub fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Il-messaġġ loud and clear dik tfisser twerzaq ġi mhux ftit jew ħafna imma fil-kontest ta' Malta kien naħseb riżultat li l-messaġġ tiegħu huwa unequivocal. Delija li tneħħa minn kap biex floku tpoġġa Bernard Grech qal li l-poplu kien ċar fl-għażla tiegħu. Dan huwa naħseb mandat ċar ħafna ta' fejn il-poplu Malti jrid id-direzzjoni li tmur. Adrian Delija qal li dan huwa żmien li l-politiċi jridu jirriflettu fuq l-għażla tan-nies u kulħadd irid jammetti l-iżbalji tiegħu. Bil-forsi tibda billi tajt mea kulpa, qed nitkellem għalija u għall-partit nirrappreżenta li għax inti qed li ma sarx biżejjed, le ma sarx biżejjed. Evident li ma sarx biżejjed, wersqu n-nies, ġifieri dak l-istatement tiegħek jekk qed jgħidu. Tittamel inti apprezzament tiegħek u ta' min tirrappreżenta u tajt le ma m'għandniex biżejjed. Mistoqsi x'kellu jbiddel il-Partit Nazzjonalista biex seta' kiseb riżultat aħjar, Delija kien ċar l-attitudni. L-attitudni illi inti titlaq minn punt illi mhux inti taf kollox, imma li tisma' ħafna iktar għalhekk il-post tiegħi biex tipprova jkollok apprezzament sħiħ tas-soċjetà fejn qiegħda.